Xogħol ta' kwalità f'Għawdex għall-Għawdxin stess. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-ftuħ tal-fergħa l-ġdida tal-Aristu Software f'Għawdex. Il-Prim Ministru spjega kif dan il-Gvern qed jieħu deċiżjonijiet biex jistimula l-ekonomija Għawdxija. Sostna li l-Gvern qed iħares lejn Għawdex mhux sempliċement bħala destinazzjoni turistika, iżda li l-gżira tkun digital hub u ċentru importanti fis-settur tat-teknoloġija informatika. Joseph Muscat irrefera għal film ta' Angelina Jolie u Brad Pitt li nħadem ġewwa Għawdex is-sena l-oħra u li bħalissa diġà qed jidher il-frott tiegħu permezz ta' trailer li għadu kemm ħareġ. Huwa qal li dan kollu qed jgħin fi promozzjoni qawwija li Għawdex jixraqlu biex ikun jista' jikkompeti ma' postijiet oħra fil-qasam tal-industrija u l-intrapriża. Joseph Muscat fakkar kif dawn l-aħħar sentejn u nofs inkisret it-tradizzjoni li Għawdex jibqa' minsi u dan il-Gvern irnexxielu jattira l-investiment fosthom tal-Iskola Medika ta' Barts u tal-London School of Medicine and Dentistry. Intant il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo faħħar il-kumpanija Arestu tal-kuraġġ u d-determinazzjoni tagħha biex temmen fil-potenzjal Għawdxi. Il-Ministru Refalo qal li l-Gvern se jibqa' miftuħ u kooperattiv mal-investituri li jiġu biex bħalma sar ma' Arestu ikompli jitkattar l-investiment u jinħolqu l-impjiegi għall-Għawdxin.